Kull persuna li għandha liċenzja tal-armi se tkun intitolata li tippreżenta ċertifikat mediku kull 5 snin. Laqda kaċċaturi San Umbertu wkoll ħabbret fuq il-medja soċjali tagħha li iltaqat mal-pulizija biex seta' jseħħ dan l-iżvilupp importanti għal ġid tad-dilettanti fi ħdana. Dan tħabbar mill-Federazzjoni Kaċċaturi Nassaba Konservazzjonisti l-FKNK fejn qalet li wara diversi laqgħat u diskussjonijiet mal-Pulizija, iċ-ċertifikat mediku li jiġi ppreżentat għat-tiġdid tal-liċenzja tal-kaċċa minn din is-sena jgħod tal-5 snin. Dan ifisser li l-preżentazzjoni li jmiss mat-tiġdid għandha tkun fl-2030. One News tkellem mal-President tal-FKNK Lukas Mikallef fejn qalilna li dan ġie deċiż wara li l-organizzazzjoni flimkien mal-Federation of Arms Collectors and Target Shooters u l-Malta Shooting Sports Federation ippreżentaw il-proposti tagħhom inkluż tħarriġ li kien sar mill-FKNK fuq livell Ewropew. FKNK għamlet studju fl-Ewropa kollha flimkien mal-partners tagħna Ewropej biex naraw fl-Ewropa x'qiegħed jiġri għal ġdin hija wkoll implementata mid-direttiva Ewropea. U għal daqstant il-korp laqa il-proposti tagħna u nirringrazzjaw ta' dan li naħdmu wkoll tajjeb ħafna flimkien biex tal-inqas qed nużaw il-massimu li tippermetti d-direttiva tal-Armi Ewropej li huwa dak ta' 5 snin. U għatenna wkoll li l-FKNK laqad dan il-pass bħala wieħed ta' bilanċ kemm għas-sigurtà pubblika kif ukoll għall-prattiċità tal-utenti li għandhom liċenzji tal-armi. Bħala federazzjoni, bħala komunità żgur naqblu li għandu jkun hemm ċertu nistgħu ngħidu checks. Fl-aħħar mill-aħħar qed nittrattaw liċenzji ta' armi, biss kif kienet sena wara sena kienet ta' piż żejjed għall-kaċċaturi u kif ukoll naħseb għas-settur mediku u għal daqstant qed naraw li qed bħal pajjiżi oħra meta nużaw il-massimu issa ta' żmien li huwa 5 snin li nistgħu nippreżentaw ċertifikat mediku.